Tlet kirurgi allegatament kienu qed joperaw mingħajr ma kellhom it-taħriġ u r-rekwiżiti neċessarji biex jagħmlu xogħol daqshekk sensittiv. Iċ-Chief Medical Officer Dr. Natasha Zoppardi Muscat tajt li tnejn minn dawn qatt ma ġew appuntati, iżda f'każ minnhom il-kirurgu possibilment għadu qed jopera sallum il-ġurnata minkejja li hemm każ quddiem il-qorti. Dr. Muscat Zoppardi tajt li ma tafx eżatt kemm ilu jopera dan il-kirurgu. U kemm għamel żmien da jaħdem? Ma niftakarx offhand, imma iva, wieħed minnhom huwa impjegat mad-dipartiment bħala resident specialist fi surgery. Ġi kien jopera? Iva. Mistoqsija tajt kif jista' jkun li ħadd manduna li xi ħadd kienet jopera mingħajr ir-rekwiżiti meħtieġa, Dr. Muscat Zoppardi tgħidek. Allura kif ħadd manduna? Naħseb illi f'dan il-punt fuq dan il-każ speċifiku peress li għatem każ għaddej il-qorti ma jkunx prudenti illi nikkummenta iktar. Tikkonferma li l-persuna da saħansitra impjegata Mater Dei u possibilment tagħmel l-operazzjonijiet. Għadu impjegat? Iva. Minkejja li għandu każ il-qorti għax jista' jkun m'għandux il-rekwiżiti. Ma nistax nikkummenta iktar. Iċ-Chief Medical Officer tammetti li l-kliem li ntuża biex ħarġet is-sejħa għal dawn it-tlet pożizzjonijiet ma kienx ċar. Wording fil-calls kif kien ħareġ ma kienx forsi daqshekk ċar. Il-kirurgi kienu joperaw f'partijiet differenti tal-fwiet u pulmun. Dr. Muscat Zoppardi tajt li ma tafx jekk il-membri tal-bord li jażlu lil dawn it-tlet kirurgi u mhix ser jitresqu quddiem il-qorti. Tellaw in-nies li kienu parti mill-bord, il-qorti? Naħseb hemm ħafna nies intellajn, ġifieri m'iniex inkluż minn kien fuq il-bord? Ma nkunx naf ngħidlek għax m'għandix files u affarijiet qudiemi. L-istess Chief Medical Officer ma kienx taf tgħid f'liema stadju l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar sar jaf b'dan il-każ li kien ippubblikat fir-rapport tal-Kummissjoni għas-Servizzi Pubbliċi. Ma nafx, jiddispjaċini ma nistax ngħidlek meta sar jaf bil-każ il-Ministru. Dr. Muscat Zoppardi tgħid li dwar din il-kwistjoni l-uffiċjali tal-Ministeru tas-Saħħa qatt ma kellhom l-ebda laqgħa mal-Ministru Joe Cassar. Kellimkom il-Ministru dwar dan il-każ? Le,